Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri u l-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo nidew skema ta' sussidji għall-bdiewa ta' miljun u nofs ewro. Din l-iskema se tolqot madwar 4,800 bidwi Malti fejn dawk eliġibbli jistgħu jibbenefikaw minn rata ta' ħlas ta' 200 euro għal kull ettaru ta' art. Il-Ministru Refalo spjega kif il-bdiewa kienu wħud mill-aktar nies milquta mill-effetti ekonomiċi tal-COVID-19. Ridna li aħna nkunu wkoll ta' support għall-bidwi Malti u Awċi u għalhekk qegħdin aħna nivvotaw is-somma ta' miljun u nofs għall-bdiewa Maltin u Awċin. Minħabba naturalment il-konsegwenzi ta' COVID-19. Mingħatihom il-Ministru Schembri spjega kif il-Gvern ma kienx se jħalli l-bżulija tal-bdiewa tinħakem mill-imxija. Huma nies li jaħdmu f'ħafna tbatija biex lilna jkunu jistgħu wassulna l-prodott frisk. U allura apparti rridu nuru rispett, irridu nuru wkoll bil-fatti li rridu ngħinuhom. U din miżura ta' 4 miljun euro kienet indirizzata għalhekk. Intant il-Partit Laburista ġab fix-xejn il-kritika bla bażi tal-Partit Nazzjonalista f'dan is-settur. Fis-stqarrija l-Partit Laburista fakkar li l-bdiewa ġew allokati 3 miljun u nofs euro għal ħsarat u telf fil-produzzjoni ta' prodotti agrikoli.